Preview. Insellem l-semmija kollha tal-Kamra Sportiva, nixtieq nibda billi nsemmi il-tragward li għamlet din il-paġna tal-Kamra Sportiva li dan illum huwa il-150 programm ta' Mixed Zone. Jiena min-naħa tiegħi jalla nżommu dan ir-ritmu l-konsistenza mhux ġast tal dan l-istaġun imma proprju fl-istaġun li ġej ukoll u għall-iktar il-qudiem. Rigward il-partita li Manchester United irbaħna bl-iskor 4-2 kontra Newport County, nixtieq qabel xejn proprju ninsabu lejn l-aħħar ta' Jannar u ħanejt kemmtejn fuq is-suq ta' trasferimenti. Jiena rigward players minix nara li sal-aħħar ta' dan ix-xahar ikun hemm incomings ġifieri players li aħna ningaġġaw. L-iktar possibilità li teżisti hija li jekk United jiffirmaw bi player jiffirmaw ħabbażi ta' self sal-aħħar tal-istaġun. Però aktar qed nara players li jistgħu jħallu l-klabb bażi ta' self iktar milli b'mod permanenti. Diġà kellna xi players li dan ix-xahar ġew mislufin u nemmen li sa l-aħħar ta' dan ix-xahar naħseb li l-probabilità hija iktar li jkun hemm players li jitilqu iktar milli jiġu. Però jiena ninsab kuntent ħafna fuq ix-xahar ta' Jannar iktar biex niftaħu mill-performance fil-pitch, jien iktar ninsab kuntent f'dak li għaddej fil-klabb bħala management. Dan ix-xahar il-klabb irnexxielu jagħmel akkwist importanti fil-fema tiegħi li issa ovvjament is-CEO tal-klabb huwa Omar Berrada li dan niftakru bħala Chief Football Officer jidhirli ta' Manchester City u kienu ukoll anke ma' Barcellona fil-passat u nafu kemm dan il-persuna għamel suċċess dal-aħħar snin ma' Manchester City. Jiena Omar Berrada der jissemmi diversi ismijiet fil-pożizzjonijiet fil-pożizzjoni ta' CEO, però dan qatt ma smajtu jiena ġifieri fil-medja. Naħseb jiena li kien għandet l-akkwist li aħna bħala partitari naħseb li għandna għalmenu jagħtina xaq ta' dawl għall-futur. Nemmen ukoll jiena li ovvjament jekk mhux f'Jannar issa minn Mejju l-qudiem ikollna bidla drastika fil-Board of Directors. Nistenna nies bħal Jean-Claude Blanc u bħal Sir Dave Brailsford li jkunu apparti ovvjament Sir Jim Ratcliffe li kif semmejt qabel jiena f'kollegamenti oħrajn issa hija uffiċjali li xtara 25% stake mill-klabb ta' Manchester United li sa issa ovvjament l-owners prinċipali għadhom il-Glazers. Mela, ħanaddu għall-partita tal-bieraħ. Naħseb jiena tliet affarijiet pożittivi li rajt jiena kienu li nara li l-Kobbie Mainoo jiskurja l-ewwel gowl tiegħu fis-senior team taż-żagħżugħ dis-sena ħajala 19-il sena huwa promettenti ħafna. It-tieni ħaġa kienet l-assist u l-gowl li għamel Anthony il-Brażiljan li kienu l-ewwel assist u l-ewwel gowl f'dan l-istaġun. U jiġi ħafna kritikat.
Il-biraħ rajna rajt l-oppożizzjoni kienet daqsxejn kien mhux daqsxejn fil-karta kienet ħafna The United inferjuri, però rajna lill-Antni li fil-overall kellu prestazzjoni kif nixtiequ aħna l-partitari. U t-tielet ħaġa kien il-gowl ta' Rasmus Højlund. Li nerġa' ntenni ġifieri bħal-bieraħ tistenna li Rasmus Højlund jiskurja, però ovvjament dan il-plejer huwa l-attakkant prinċipali tal-United bħalissa qed nara li għandna sostitut ukoll ġifieri jekk għandhom jaslu l-gows bħalissa f'dan l-istaġun li sfortunatament sa issa kien medjokri il-gows għandhom jaslu minn Rasmus Højlund. Mela, rigward l-starting line-up tal-bieraħ bdejt nara ħafna kummenti fuq il-medja soċjali għal xiex Ten Hag għażel li jibda bl-aqwa 11. Jiena naqbel mad-deċiżjoni tal-coach, naqbel mad-deċiżjoni tiegħu għaliex United kienu ilhom 15 ma jilabu fejn soltu ġieli kellna 3 partiti fil-ġimgħa. Il-bieraħ konna ma' 15 ma nagħbu logħba. Barra minn hekk hemm nies li ritornaw mill-injury u l-bieraħ kienu fl-starting line-up. Kellna 3 players, kellna l-gowler għal tajba jindir li ma kienx iweġġa' però dan fil-logħbiet preċedenti qatt ma nagħta spazju għax ovvjament kien hemm Andre Onana disponibbli. Lisandro Martinez, okej, daħal fit-tieni taqsima kontra Tottenham, però l-bieraħ kienet l-ewwel logħba wara 4 xhur jidilli ta' injury li beda logħba kien mal-ewwel 11 u fil-midfield beda wkoll fil-formazzjoni inizjali Casemiro. U all right, naħseb li fuq Casemiro naħseb il-bieraħ forsi stennejt daqsxejn aħjar, l-istess għal Lisandro Martinez, però naħseb li il-bieraħ kienet testa jibgħal daw iż-żewġ players biex ovvjament issa jerġgħu jiġu integrati fit-tim. U ma ninsewx ukoll il-bieraħ reġa' daħal fil-formazzjoni inizjali li kien imweġġa' il-left back internazzjonali Ingliż Luke Shaw. Ara fuq dil-partita ovvjament għalkemm irbaħna United xew kritikati mhux ftit, forsi iwa kien hemm ir-raġun għax ovvjament wara xar minuti diġà konna 2-2, aħna l-ewwel wieħed jiena bdejt nistenna goleada l-bieraħ, però din ma saritx, anzi irnexxielhom iġibulna draw tim li jinsab fis-16 pożizzjoni ta' League 2 u mbagħad ovvjament lejn l-aħħar skun jgħidha żewġ goals. Li kieku ovvjament din ngħidu l-bieraħ skun jagħna gol fl-ewwel taqsima kif ġara ma' Wigan. Skur ma kienx ħajkun hemm dik il-kritika. L-importanti f'din it-tazza jiena naħseb huwa li taqbes għat-tieni round u ovvjament issa nħarsu għall-logħba li ġejja. Nafu li l-unika tama biex nirbu tazza hija l-FA Cup. Ġifieri u għax fil-lig ma tantx qed nara li għandna ċans li nistgħu navvanzaw speċjalment li niġu mal-ewwel 4. U barra minn hekk issa għandna fil-logħba li jmiss nistgħu niltaqgħu kontra Bristol City jew Nottingham Forest. Nafu nerġa' ngħid din it-tazza toffri ħafna sorpriżi kif ġiġa rajna minn Bristol City jelbu lil West Ham u ma nistennax ma nieħdu xejn for granted li jaf anke nistgħu nilagħbu ma' Bristol City. Daw ukoll niftakar fil-passat riċentament ġifieri way back lejn l-aħħar tal-2017 konna niddefendu it-titlu tal-Carabao Cup
u kienu rebħulna bl-iskor ta' 2-1. Ġifieri għalhekk hija s-sabiħ tagħha tal-FA Cup li jkun hawn dan it-timijiet li jkollhom ovvjament speċjalment meta jilagħbu f'darhom joħolqu dik is-sorpriża. Fuq kwistjoni ta' Rashford naħseb jiena li tidher evidenti li hemm xi ħaġa bejn għaddejja kwistjoni bejnu u bejn Ten Hag anke meta tara l-prestazzjonijiet li kellu dan l-istaġun sa issa, barra minn hekk anke kontrajt fil-medja li Rashford ma tantx ħadha tajjeb li Ten Hag għata mill-iskwadra lil Jadon Sancho li nafu kemm huma Rashford u Sancho fil-ħajja personali huma ħbieb. Però naħseb jiena li Ten Hag din id-darba ma naħsibx li ħajjasal li għamel dak li għamel lil Jadon Sancho ftit qabel ta' dan l-istaġun. Però naħseb iwa li l-bieraħ naħseb li Rashford ma laqabx mhux għax vera kemm ma jiflaħx kif qal Ten Hag iżda aktar naħseb li kienet kwistjoni naħseb li baqgħu abbażi dixxiplinari. Fuq din ħaġa però jiena profeta m'iniex ġifieri partitarju u nistennew iktar kif ħadd isvolġi fil-jiem li ġejjin. Hemm xi domanda oħra? All right. Mela dak kollox kien minn naħa tiegħi. Nerġa' ngħid jalla dan huwa l-150 programm ta' Mixed Zone jalla nkomplu għaddejjin b'mod konsistenti u l-istess konsistenza forsi nġibu għal United ukoll għax issa ma nistgħux nibqgħu għaddejjin li nagħmlu staġun tajjeb bħalma kellna s-sena l-oħra fil-fema tiegħi u staġun li pjuttost mhux kif nixtiequ u ovvjament issa ħanaddu għal daqsxejn ta' riklami u jidħol il-YouTuber ta' Liverpool Julian Grishti li ovvjament għalkemm għadu daqsxejn taħt biex niftehmu taħt l-effett tal-aħbar li rċevew il-ġimgħa l-oħra fuq Jurgen Klopp, però żgur li huwa kuntent bil-prestazzjonijiet anke l-bieraħ rajt biċċa li qed jagħmlu Liverpool matul dan l-istaġun. Il-lejl it-tajjeb u glory Man United. Wasal eluq żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-logħob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90. U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna. Game Breaker se jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-logħob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba b'xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żridkom permezz tal-magna tal-logħob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Grazzi Brady tal-kommenti tiegħek fuq il-partita tagħkom il-biera. Nixtieq ukoll nirringrazzja lil kulħadd tal-segwina tul dawn il-150 episodju tal-Kamra Sportiva. Illum ħanitkellem fuq il-partita tal-bieraħ bejn il-Liverpool kontra Norwich fejn kienet bidu ta' l-iktar 4 xhur importanti taħt l-era ta' Klopp tul daw 8 snin bħala coach tal-Liverpool. Kien ir-riżultat perfett għalina għax wara dik l-aħbar li smajna 3 ilu fuq ix-xokk li Klopp ħabbar li kien ħajreżenja tul l-aħħar dan l-istaġun, il-players li jagħtu risposta li pa speċi jridu jagħmlu minn kollox biex lill-coach jagħtuh the perfect send-off. Kienet logħba li kienet mistennija li nirpuha pa speċi kontra Norwich u l-mod li baħnija għalija kienet mod li ma kellniex ingergru għala volja stajna għandhom ħafna iktar 5-2 għal riżultat xorta tajjeb ħafna u navvanzaw għal fażi li jmiss tal-FA Cup illi ħankunu qed nilagħbu kontra l-Watford jew Southampton ġewwa Anfield. L-iskor finali ta' dawn iż-żewġ timijiet kien ta' 1-1 il-bieraħ u għandhom jilagħbu replay il-ġimgħa d-dieħla fis-6 ta' frar minn għalija kusser żbaljat fis-St Mary's Stadium. Mela biex nibda bil-kummenti tiegħi tal-logħba, vera nieħu pjaċir nara iż-żgħażagħ ħina ta' opportunità minn Klopp, speċjalment bħal Conor Bradley li tul dan l-aħħar ġimgħat ħa post Trent Alexander-Arnold illi l-bieraħ stess kombinazzjoni għadu kemm irritorna wara injury fl-Irkoppa u Conor Bradley reġaħa l-opportunità u ħada tajba ħafna għax għamel żewġ assists u kellu wirja vera tajba ħafna fl-opinjoni tiegħi li jiena personalment għalija kien il-man of the match tal-logħba. Żewġ assists waqaf ħafna attakki, kien defenda tajb ħafna, fl-attakk kien ukoll offra dik il-ħaġa li kellna bżonn ukoll. Qabel il-partita kif rajna kien hemm il-Universal Cologne li kienet emozjonali iktar minn qabel għax ovvjament kienet l-ewwel partita wara illi l-coach Ġermaniż ħabbar li kien ħajreżenja u tista' tgħid kull supporter għadu maħsud bil-aħbar. Nieħu pjaċir nara lil Darwin Núñez jerġa' jiskurja dan huwa 11 il-gowl tiegħu fl-istaġun u apparti għandu 11 il-gowl għandu 10 assists ukoll li għandu 21 kontribuzzjoni dim il-lasta, tnejn iktar mis-sena l-oħra. Speċjalment nieħu pjaċir illi jiskurja jew jagħmel assist għax jalaħħal ir-rivali li jgħidu li pa speċi jisma' fuq 80 miljun għaxi għalih. Għala volja sa ċertu punt naqbel li għandu jiskurja iktar dejjem kuntent li pa speċi dejjem jinvolvi ruħu. Jiena dejjem insostni u nibqa' nemmen li pa speċi Núñez għandu bżonn iktar paċenzja, dan huwa signing for the long term proġett għalih u ma tagħmel sens li pa speċi naqtaw qalbna minnu wara sena u nofs. Ovvjament issa jidher mill-jidher għax ovvjament Klopp mhux se jibqa' magħna tul wara l-aħħar tal-istaġun, vera nixtieq li ma' min ħajkun coach li sissa mill-jidher il-favorit huwa l-ex player tal-Liverpool, Bayern Munich u Real Madrid, Xabi Alonso, nittama li jekk l-affarijiet imorru tajjeb u jitħabbar bħala coach tagħna fl-aħħar tal-istaġun jispikkam jew jaqbad sew, jikompli ma fejn ħalla dis-sena u anke possibilment itella l-livell iktar bħalma għamel minn mis-sena l-oħra għal dis-sena. Jota reġa' ura l-bieraħ fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed mill-aħjar finishers fid-dinja, ittieħ ċans kemm bil-lemin, kemm bix-xeluk jew kemm brasu dejjem ħajamlu kważi. Mhux l-iktar player tekniku ovvjament li jgħod jagħmel il-skills u hekk, imma fil-verità l-importanti inti l-player li jġiblek il-goals, jinvolvi ruħu, jġiblek goals, assists. U dik li nixtieq narek li nħobb nara fuq Jota li pa speċi niftakar meta Liverpool kienu xtraw kien hemm
spettaturi tal-Wolves fuq Twitter kien jgħidu li sarquna ħajjin u paspeċi kull darba li kien jiskorja dik il-famuża tweet ta' wieħed mill-accounts ta' Twitter dejjem tmur viral u x'ismu. Il-bieraħ rajna l-ewwel logħba li beda żagħżugħ James McConnell u rajna jagħmel l-assist għall-ewwel goal tal-partita li kien skurja Curtis Jones u ħaġa li nnota fuq Jones li għandu dik il-ħaġa li meta jkun at the far post dejjem u jkollu ċans minn hemmhekk dejjem jispiċċa jiskurjah. Rajni għas-sena l-oħra meta rbaħna 4-3 ma' Tottenham meta skurja l-ewwel goal, kif ukoll meta rbaħna 3-0 mal-Leicester, ġifieri il-goal għal volja d-darba kien brasu mhux saqajh hija ħaġa huwa goal li paspeċi kien familjari sa ċertu punt. Nieħu pjaċir nara li l-players jagħtu qalbhom għal dal-coach għax paspeċi dal-players kollha u ġabhom li f'Gomez għax Gomez kienu qabel ma daħal Klopp u nara paspeċi l-players li lesti li jitqatlu għalija hija ħaġa speċjali għax tgħid paspeċi huma Klopp kien xtraħħom għamilhom players aħjar u paspeċi narahom jilagħbu hemmhekk jagħtu kollox għalih m'hemmx ħaġa ħafna isbaħ minn hekk. Dan il-coach għamel ħafna lina paspeċi meta kien ġimana wara t-keċċija ta' Brendan Rodgers kellu biċċa xogħol tqil ħafna dak iż-żmien il-fanbase tal-Liverpool kienet mifruda fl-opinjoni tiegħi għax dak iż-żmien konna tista' tgħid jinspiċċut kulħadd tilef it-tama paspeċi li xi darba ħanerġgħu nikkompetu għat-tazzi għal-leagues, għal-Champions Leagues u għal daw il-kompetizzjoni li nieħdu sehem fihom. Allura raw ħaġa li kollu jagħmel Klopp apparti li jibni l-iskwadra hija li jaqqat il-fanbase u jitfa' dik iċ-ċertu tama u belief li jisma'. There's always light at the end of the tunnel u paspeċi pass kollox imur tajjeb. Għandi missija ħafna Klopp u kif ukoll sħabi tal-Liverpool ukoll għax dar raġel jekk nitkellem għall-esperjenza tiegħi tagħna li tani l-aqwa momenti ta' ħajti bħala supporter baħna Champions League, il-Premier League fej fi żmien Rodgers għas konna minn il-paspeċi f'4-5 snin ħanarana nirbħu kollox. U apparti minn hekk qatt fadal 4 kompetizzjonijiet nistgħu nieħdu dis-sena. Ma rridx nara kbir u ngħid li nieħduhom kollha ma milli jidhru l-affarijiet so far so good. U jalla nibqa' għaddejn bir-ritmu li għaddejn bħalissa. Kif labu Liverpool ishom they were unfazed mill-aħbar, ovvjament ħassew li Klopp ħajitlaq u hekk ma ishom ridu jwasslu messaġġ li jisma' għala volja kien din l-aħbar aħna irridu nagħmlu minn kollox għalih ħalli kollu l-aqwa send-off li qatt tista' timmaġina. Nixtieq nirringrazzjak Hector tal-komment u nsellimlek, nispera li kellek ġurnata tajba. Min naħa tiegħi ma tantx għandi kommenti oħra xi ngħid apparti li kif qed qabel li vera ħaġa sabiħa tara li l-plejers żgħar jingħataw iċ-ċans u jieħduh tajjeb ħafna. Kif ukoll rajna ritorn ta' 3 players mill-injury rispettivament tagħhom ta' Trent, Robertson u Szoboszlai, illi Robertson il-bieraħ lab l-ewwel nofsija minn mindu kien kiser spaltu 3 xhur ilu waqt li kienet jilgħab ma' pajjiżu kontra Spanja. U Szoboszlai kien irtorna wara li kien weġġa l-hamstring fil-partita ta' Newcastle f'New Year's Day li kombinazzjoni insertajt kontem. U Trent waqt il-logħba tal-Arsenal baqa' jilgħab ġifieri. Nixtieq nirringrazzjakom għal volja forsi da ma kienx li twal analiżi tal-partita fil-verità ma tantx kien hemm ħafna xi tgħid fuq il-logħba fis-sens kienet mistennija, navvanzaw għal jmiss. Issa
għandna żewġ partiti oħra vera tqal illi jistgħu jiddeterminaw kemm aħna din serja l-lig kontra Chelsea u l-Arsenal u nemmen illi jekk jinexxina nirpu dawk it-tnejn kunu qegħdin għamilna pass tajb ħafna l-qoddim u naraw minn hemmhekk insomma. Nixtieq nagħlaq billi ningrazzja l-sponsors ta' din il-paġna li huma Game Breaker, The Catalan, The Barber Room u Spaces. Nixtieq nfakkarkom li dan dal-programm tal-lejla minn hawn ftit ieħor ħajkun fuq YouTube u il-programm li jmiss ħajkun għada fit-8 ta' filgħaxija ma' Karl Parnis li ħajnalizza l-logħba tar-Roma kontra s-Salernitana. Ringrazzjakom u nawguralkom kumplament tal-ġurnata tajba. Thank you.